kienet ikun diġa mirbuħ il-cross jasal fi direzzjoni ta' Galia Cilia. Issuwa Zerrafa bil konklużjoni, il-ballun fi xibka brikka kara fil-vantaġġ. Xut mill-lisbaħ minn barra kaxxa u finalment il-parti ta' Targarizi f'delirju ta' ferħ. Everybody get in your position. Pay attention. And listen. We're trying to get this one take. So let's try and make that happen. Take one. Action. For FHM, she like my black LV. We spilling LPR, I put my APC. I'm in my PRPS and my nice SPs. Raving with SHM, London to NYC. I got my visa and my visa. Jane, ovviamente, lit divisa, scope qui and start for some meat. Illi, gli defendi, dan il risultat minimo. Shahajelli. Forse diversi parti tali ta' Birkirkara, forse anche l'istess Paul Sammit ma stenniex li gol wara 40 minuta kellu jkun gol illi jiġi diviż biex najdu hekk għal 50 minuta li segwew. Kien gol kmieni, gol illi der li sa jiftaħ biex najdu hekk it-triq għal aktar gol sal Birkirkara. Sa dan it-tant isseħ sostituzzjoni li remarkat f'tieta sekondilu Caroline Attart. Fejn Trevor Cilia jagħmel xogħlu u jidħol il-floku Thomas Paris. Players u offiċjali u hekk issa fuq il-bakina Karkariża tibda jidhru jitanqu ovvjament Birkirkara verament qed jemnu li ħajkunu huma ċ-Champions ta' din is-sena kollha fuq ix-xwieq kbir u jibqa' jistennew dawn l-aħħar minuti li huma kollha minuti li ħajrahom snin twal nistgħu ngħidu. Eżattament. Insegwu din l-azzjoni ta' tarxin, partita ma spiċċata, azzjoni mal-lemin. Min fuq naħa ta' xellu kien hemm Deni Dos Santos li prova rċiv il-cross ta' Zerrafa. Tlet minuti huma l-ħin addizzjonali għal din il-partita, tlet minuti oħra biex Birkirkara jsiru champions tal-istaġun 2009-2010. Tlet minuti għalhekk, mela tlet snin Karolaj biex ngħidu. Għaxet inqablu l-minuti ma' snin. U għalhekk tlet minuti li huma twal u twal ħafna għal Birkirkara. Tlet minuti osra ħafna l-Valletta. Tarxin l-aħħar. Azzjonijiet ta' din il-partita, Caroline? Tkun li bħalma huma twal għal Birkirkara żgur huma osra ħafna għas-supporters avversarju. Brian, forsi qabel nibdew naħdu l-kummenti ta' ċelebrazzjoni ta' Birkirkara, tajjeb li ngħidu li Birkirkara verament kienu l-aktar konsistenti din is-sena, però kellhom avversarji tajbin ħafna u kien kampjonat mill-aktar interessanti. Ma rridux ninsew kemm it-tim ta' Valletta kif ukoll tim soħra bħall-istess tarxin, l-istess qormi li kollha taw kienu ta' kienu avversarju tajjeb ħafna għal dan it-tim f'dan l-istaġun. Naqbel miegħek perfettament. Il-fatt Birkirkara qabel din il-partita ġabu xejn inqas minn 10 riżultati pożittivi, kollha rebħa parti propju dro li ġabu kontra l-istess tarxim Rainbows flower round ta' Championship Pool. Però kif intajb intikaw naqbel miegħek 100%. It-tim ta' Birkirkara kienu konsistenti ferm, speċjalment fil-logħbiet l-aktar deċiżivi. Dawk ta' Championship Pool. Però nsegwu l-attakki finali minn naħa ta' tarxin, però kif inqassopparti jinnota faul minn naħa ta' Deni Dos Santos, Paul Sammit jitlob il-kalma. Paul Sammit qed iħoss il-kampjonat ġej risaq bil-mod għal witta Birkirkara. Paul Sammit għadu mhuwiex moħħu fiċ-ċelebrazzjonijiet la wareħ, moħħu għadha konċentrata 100% fil-partita. Bla dubju. Il-moment li tiċċelebra u għal-moment meta Kevin Azzopardi isoffar tmiem il-konfront. Iżomm Santa mek Tommu Paul Sammit biex ngħidu hekk biex ġiblu ir-risq u jerbaħ il-kampjonat ma' Birkirkara.
inquadratura interessanti e Mac Paul Zamit, interessanti film e Zom Santa della Ziza o Mustes Paul Zamit meta jinsab 30 sekonda bot mir rep tal-kampjonat, xi ħaġa li m'għamilx l-istaġun li għadu meta kien mat-tim ta' Valletta, xi ħaġa li ħajamel issa ironikament mat-tim ta' Birkirkara għal danni ta' tim ta' Valletta. Insegwu l-konner għal Birkirkara, 10 sekondi bot mit-tielet kampjonat għal Antabone, jaħli l-ħin ma' De Cesare u James Sheed, il-partitari u d-dirigenti Kalkarizi jistennew it-tisfira finali ta' Kevin Sopardi li tasal propju bħalissa u għaraw il-Paul Zamit letteralment jibki ma' t-tisfira ta' Kevin Sopardi jibki bil-ferħ Paul Zamit jirbħu l-kampjonat bil-Kirkara tal-istaġun 2009-2010 Nisevic janna il-Paul Zamit illi letteralment ijat jibki bil-ferħ pero mertu tijaw illi bi skwadra ma kienx b'saħħitha daqs dik ta' Valletta bi players żgħażagħ bil-kollettività bil-fiduċja li wera f'dan it-tim Kalkariż irrebbaħ il-kampjonat tal-Birkirkara. Lanqas hu stess ma jista' jemmen illi jinsab fejn jinsab. Loba bot minn tmiem il-kampjonat, loba kontra Valletta illi biha Birkirkara se jibdew b'erba' punti vantaġġ fuq Valletta u għalhekk matematikament Birkirkara jirbħu l-kampjonat. Inħallikom segu il-ċelebrazzjoni tal-partitari numerużi Convalius bil-videokamra tiegħu stess biex ngħidu hekk bla dubju rikordju mill-isbaħ għall-attakkant Olandiż fl-ewwel staġun tiegħu ma' Birkirkara. Fl-isfond nisimgħu l-partitari Kalkariżi ikanta We Are The Champions. Brian, Iva Karolaj. Skuza, nħan waqfak imma ovvjament ma nishtiqx intella fil-players ħafna mill-li jmorru jiċċelebraw ma sħabhom. Ħdejja l-bliet għal deċiżiv li ddeċida u skorja l-aktar gowl importanti għal Birkirkara din is-sena. Birkirkara issa ovvjament Champions. Musa nistaqsik dwar il-logħba l-ewwel reazzjoni tiegħek għal dan ir-rek tal-kampjonat naf li inti wkoll l-ewwel għawċi li rbaħt il-kampjonat Malti. Naħseb huwa l-isbaħ moment ta' ħajt. I'm up on the guest list with the Swedish House Mafia. You can find me on a table full of vodka and tequila, surrounded by some bunnies, and it ain't fucking Easter. I'll wake up in the morning with a Marques of Amnesia, with a girl that like a girl like Lindsay Lohan and Queen Latifah. If you niggas are ballin', then boy I must be fever, and that's standard procedure from Miami to Ibiza. Ta Birkirkara, let's go.
Come touch his seed. Ta-bim.